take you home tonight. Everyone, everywhere seems to be out of touch. And you don't seem to understand that you will have to fight. Follow me, I will take you home tonight. Will you? Frankly, naw inti jek nibdow nitkellmu ma nifqu xoġ vera, ġifieri aħjar nibdow mill-ewwel nitkellmu fuq is-song, jiena kont xtaqt ħafna li tkun hawnhekk magħna fil-programm. L-onur tiegħi li nkun fil-preżenza tiegħek fil-programm tiegħek. How sweet, how sweet. Jiena mi sorpriża ta' xejn u ngħidha pubblikament li l-vuċi tiegħek jiena qabad nil-bajt, Frankly, għandek vuċi li wieħed mit-talenti kbar li għandna f'pajjiżna li għar vera għandna niftaħru bih proses. Grazzi minn qalb, napprezza. U nawguralek il-karriera mill-isbaħ minn għajdu bieta xejn. Il-Malti Film Song Contest. Minn tixfen taħħaw inti? Toboda, le, u le, le. Inti, kemmile kiset neċċajta xnaf kem tħobb il-Eurovision inti? Il-Eurovision għandi mħabba kbira le. Ġifieri anke minn għadu ma jafnix. Naħseb jinduna, illa li xina qabel ma bdejt inkanta minn dejjem kont insegwi l-Malta Eurovision. Dak iż-żmien niftakar kien ukoll il-magazines tal-kanzunetti Maltin u kont nitgħallem anke l-lirika bl-amment. Ġifieri tant kemm kont veru ossessjonat dan il-Eurovision u issa kbirt skoprejt li nista' nkanta wkoll ma' żmien. Allura automatikament hu mill-ewwel. Kif tiskopri xi ħaġa hekk, Franklin, għax forsi għadha biċ-ċans jiena. X'tit ħabi. Le, l-mod ta' kifat. Kif tiskopri għadi? Tkun fi xawar tkanta f'tajtara. By time, ta' basically, in-nanna skoprit li jiena nista' nkanta għaliex dejjem kien qed tgħid li il-mummi kienet tgħidilha isma' ħudu jkanta, ħudu jitgħallem. Basically, minn hemm bad kont bdejt niftakar Andorin Galia, mort kont nagħmel parti minn choir dak iż-żmien. U mbagħad komplejt festivals l hemm ta' fin titkun għadek żgħir titħol tikkompeti dan naqa festivals u hekk. U dejjem kont niġi t-tieni. It-tieni, it-tielet. Insomma, mbagħad darba mort għawdex niftakar u nexxi niġi l-ewwel minn hemmhekk. U mbagħad minn dikinhar l-hemm. Ma maħarix iktar lura, pero fuq televisions u hekk kont għad nies niqgħod ma nies kienu għadhom ma jafunix. Fimt? Mbagħad dejjem raw programmi bħal ħadta li u xejn. Mbagħad dħalt kompetizzjoni ftakar ta' tliet xhur, kienet bbażata fuq tliet xhur, dejjem kien ikollna tema minn ġimgħa l-ġimgħa b'temi differenti. U rnexxi li nirbaħha minn dik il-kompetizzjoni mbagħad dħalt kantant residenti f'ħadta li u mbagħad Eurovision u minn dikinhar li hemm qatt ma ħares lura dejjem komplejt. Naħdem u nirsisti għal dak li nemmen fih. Ma nistgħu ngħidu li l-awċin ta' kpux kbira kienet l-ewwel kompetizzjoni li ġerbat. Insemmu l-awċin kollha minn hawnhekk u xejn. Vera, vera, nsemmilhom minn hawnhekk ukoll. Infatti l-awċin mhux il-majtir ma jsegwux television ta'. Ma meta tlajt għawdex li niftakar l-ewwel darba li tlajt għawdex il-festival kemm kont għaddem ma niġġ daqshekk fuq it-televiżjoni, xorta kienu jafu minn jiena u vera apprezzajta dik. Dik u kelli nsaqsik qabel ma bdejt tħuseb inti fil-Malti Vision Song Contest, xi kanzunetti fil-passat li vera laqtuk tibqa' tiftakarhom u vera jogħġbuk? Ta' Malta, ġifieri. Ta' Malta. Li telgħu barra. Forsi akkar forsi hemm xi waħda li ma repiex għax bdejt tgħid li rajt kont taqraħom qabel kont kont taf il-lyrics ukoll tagħhom li forsi waħda li rebħet. Li tibqa' żgur favorita marbuta miegħi hemm Little Child ta' Mary Spiteri, hemm Angel ta' Kjara. Hemm ħafna. Ben, batni vera dari mal-ħajt. Ma tibqa' tikkonferma hux vera kemm hawn talent hawn Malta għax kull darba meta nisma' il-winning song u anke mhux ġieli l-winning song biss nibda ngħid illallu di l-isbaħ waħda qabad tiġi sena ta' wara illa ma' l-isbaħ waħda. U kultant anke l-kanzunetti li jiġu t-tieni post fil-Malta Eurovision ikunu vera vera tajbin ukoll biex jirrappreżentawna. Jiena ħsibt tanti suġġettiva l-ħaġa hux vera Franklin. Jekk s'issa ġew erba' ħames kantanti fuq il-programm tiegħi hawn hekk naħseb li kieku kellna nagħżlu l-iktar kanzunetta favoritana mhux ħanqablu mhux ħanqablu kollha fuq l-istess kanzunetti li jogħġbuna żgur, kif mhux ħanqblilha u inti għax taw hemm ħafna tkun suġġettiva ħafna. U għalhekk naħseb dis-sena ħadkun daqshekk interessanti għax infatti il-poplu Malti u Awċi se jkunu l-ġurija ta' dan il-kontest u se jkunu huma li jażlu il-kanzunetta rebbieħa. Kif tħossok dwar di? Jiena nemmen li il-
pubbliku ġeveri Maltin u għawċin u ma wajz bizzejiet, jafu xandom jamlu. Jina naħseb li l-aħjar deċizjoni jivvutaw għall-aħjar performance ta' dikenar. Illa li l-iktar ħaġa importanti jina nemmen ħafna bil-live. Il-live jħollu jorbot, basically il-live jibdel kollox. Jina Is-salora kelli talima, meta ħarġu l-kanzunetti online, kanzunetta tiegħi kienet fil-port ġifiri kienu jpoġġu li lej l-aħħar ta' qabel tal-aħħar. Ġifiri by time imbagħad meta bdejna rehearsals fis-sala, is-song tiegħi bdiet titla'. Ġew spiċċajt fit-tielet post. Dak kien ta' unur kbir għalija, illa għaliex I proved them wrong basically. Għax interessanti ħafna din li qed tgħid inti li mhijiex biss is-song hija l-package kollha. Li inti, like you said, it's a show, ġvera, it's a spectacular, ġvera, inti għattara l-sfin, l-inti xinti libes, il-mod, kif inti t-deliver ja song, minti xa t-ismaħ fuq radio u daqsek, dif laħar mill-axar inti għatmur barra mill-Malta biex t-reprezenta l-pajizna waqt spettaklu. Eżattament, le, jina nemmen kif qed ngħidlek ġifieri li l-pubbliku kapaċi jagħżel the right song. Però da kollox ukoll jorbot imbagħad il-live performance dejjem. Naħseb kienet parir tajba ħafna din biex tivvutaw għall-iktar song li toġobkom bħala pakkett, bħala live performance show, mhux biss forsi l-diska li tolqot il-widna. Din sena l-kanzunetta mhijiex ħatinbidel. Ġifi l-kanzunetta mhijiex ħatinbidel, allura il-kanzunetta li se tintażel hija l-kanzunetta li se tirrepreżenta l-pajjiżna ġewwa kif. Din is-sena l-mhemmx ċans li tinbidel il-kanzunetta. Din mistoqsija vera xtaqt insaqsilek. Għaliex meta nsaqsejt għall-kantanti l-oħra, naħseb jekk mhux kollha, kważi kollha minnhom għażlu lilek. Vera. Mod tajjeb, se taħda bħala kumpliment. U mistoqsija hija li kieku inti kellek tagħmel duet lil min tagħżel mill-kontestanti l-oħra biex tagħmel duet miegħek. Ħafna minnhom għażlu lilek. Illami. Diffiċli issa. Tistressjani naqrawni, kif ħanamel. Kieku kellek tagħżel duet biex tkanta ma' waħda mill-kontestanti l-oħra lil min tagħżel, boy jew girl ma tagħmelx differenza. Minni ma nafx, illa li tant kemm hemm vuċijiet tajbin, mhux ix is-soltu ma jkunx hemm, imma anke bħala kompetizzjoni dis-sena hemm 16-il kanzunetta li kollha huma tajbin. Allura jisu biex inxeqleb ma nafx vera, efhem hemm xi tlieta li għandhom l-istil ta' kif inkanta jiena u li jogħġbuni, fimt? Imma ma nafx nagħmel għandi x'indix insemmi jew le. Jien naħseb minn hawnhekk kanalhom politikant li lek Franklin, politikant kif rabti minnadi. Passoltu nilabu daqxej tal-oba interessanti fuq dan il-programm tiegħi. Infatti, inti għandek xi karti li. Bejtom, għandna rinnex għax bejtom. Fiż-żarbun, biżgur ma tarumx. Biżgur ma tkolli l-ebda ċans biex forsi nerbaħ xi darba. U hawnhekk nistgħu nibdew bil-logħba tagħna min qed jarana l-ewwel darba li jkun qed jiġri hawnhekk u li ikollkom jiskom bejn 3 u 4 minuti biex titqu bija. Le. Insomma, iva mhux le. Imma aħna jiena għandi kanzunetta miktubina hawnhekk, ħanurikom il-kanzunetta, Franklin ħajja għajnejh, u mbagħad jaħna nipprova neħħamja il-kanzunetta li għandi hawnhekk. U nipprova narawek Franklin jekk taqsek jaqta' jew puntu jiena. Le dik il-problema ma tantx ħamja tajba. Issa mbagħad jiena uħajja mill-istess ħaġa u jekk jiena naqta' tiegħu nħu l-punt jiena mela tlaqna ħanibdew. Mela għajnejk Franklin, tiċċitjax? Maluqin. U għawek għana nasef jistaw jaraw għek uġvera, u jisimur naqek tal biċin, u le tajjeb għek. Skużawni tal-kidba daqxej. Proset naqsek, lesta. Mela. Rajt. Għanibdew. Les Franklin. Ejja. Forsi ta' zillili biex ta' Forsi ta' zillili biex ta' bil-diwet mi għak. Ejja. Forsi ma tax kif. Xej. Mela. Titħas. Rajt, ok. Sakem nibda tajjeb. Rajt. I got this feeling inside my mind. It goes electric wavy when I'm loving. Atta naħseb. Can't stop the feeling. Yes, high five. Tara ħatajb ħamra. Ħanaj li kiet inħossni qed nimprovi jew anke hawnhekk qed nara l-kamera persons tiegħi hawnhekk ba' hawnhekk waw bħal omis żewġ. Applaws, applaws, vera, biċċira. Ngħid lek ġifieri. Meta jagħlqu l-applikazzjoni jew għalqu deġa l-applikazzjonijiet ta' dis-sena tal għalqu deġa għana. Għalqu ben għalqu. Ċajta. Mela, ħana lajlija jiena uri l-karta l-kamera persons. Mela, ħanara naqra. All right. Għanibdilek għannara għastandek. Kem kien kreativ il-ħabib tagħna Franklin. Nista' niftaħ? Le. Għadni le. All right. Tlaqna. Mela.
Nothing, nothing. Say just a rainbow. So how over the rainbow? Over, under, above the rainbow. Over the rainbow. Over the rainbow. Da, ma. The rainbow. Tu em kelma. Over and above. Le. Over. Mela. Over the rainbow. Taiba. Issa abel. Over em kelma. And over. Over under. Something over there. I'm like in life, frankly. I can't tell you the elementary. All right, I wish. I enjoyed it. Somewhere over the rainbow. Somewhere over the rainbow. I'm away. I'm going to go. One. Tacetta. I don't have three keywords in there, but decente. Exactly. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. Vera, naile. Vera. Oġobni. Mela, tini wahda. Tlana, għal-għajnejk, Franklin. Maluqin. Mela, din hija kanzunetta li lili vera toġobni. Oj, ma xi stress. U toġobni ħafna minn tkanta. U minn hawnhekk insellmula mhux ngħidlek min għaliss ovvjament għax inkun qed tkun isfafifa. Mela, tlaq ara jsa tajnik, sorry. Ma tiġ biex tiftaħhom jiena żammejta jiena ma loqin sa kemm għatli. Fakkarni Paul hawnhekk il-kamera ma nekkonx inħallik. Mela. Tlaqna. In-nies ħasbu nirqat. Ajma, tlaqna. Not my song. Yeah, Sara Dashay, kanzunetta dik ta' bil Regina ta' Malta. Regina ta' Malta, l-destin inselmula minn hawnhekk jiena jitaf kemm jiena fan kbira tagħha u tlet liks mill-ajr tajni. Għandna ċans għall-aħħar waħda, għandna ċans għall-aħħar kanzunetta ħa naraw forsi nkun issa nġib id-dro jiena. Għandna l-għajnejja. Jien tiegħi vera nagħmelhom ħfief. Dan huwa aktar tqara issa. Tlana. Għalli diska. Tijak diju. Tijak, follow me. Yes! Ma konx ċert, għax bdiet fakkarni wkoll f'xi diska. Tajjeb, ma tajta. Kompliment li qed ngħidlek, hekk kux gwerra. Proset. Għax tawni parir qalu li ismek tep id-diska tiegħek qed tilhom. Ok, u ktibta. Proset, Franklin, vera, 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 diska li toġobni. Qabel ma nagħlqu għall-riklami nixtieq tħares il-kamera ta' qudiemek u tgħidilhom għal fejn nies għandhom jivvotawlek fit-18 ta' frar f'idejk. Mela, jiena nemmen ħafna fil-kanzunetta tiegħi Follow Me, nispera li intom temnu wkoll daqskemm nemmen jiena fiha. U jalla jkolli performance tajba fit-18 ta' frar qed naħdem ħafna għalija. Kifettilkom jekk toġobkom il-kanzunetta follow me votaw għall-kanzunetta numru 7 fit-18 ta' frar, Franklin. Grazzi Franklin, grazzi tal-li kont magħna hawnhekk. Nawgura għalek u l-kontestanti kollha, grazzi lilkom, ħanaddu għal-pawża qasira, nkunu magħkom minn hawn u ftit minuti oħra. Ibqgħu magħna.